Wara r-replika tal-Prim Ministru dwar il-budget, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech mar fuq l-istazzjon tiegħu u tenna li l-budget imħabbar għas-sena d-dieħla għandu miżuri kkopjati. Grech reġa' rrepeta dak li qal fid-diskors tiegħu ta' tnejn. Kellu ħafna miżuri ikkupjati u bil-fors kellu jkun l-ikbar budget, imma l-ikbar budget fil-volum għaliex huwa copy and paste ħafna minnu minn dak ta' snin ta' qabel. Bernard Grech bħal Edwin Vassallo iddeċieda li jirredikola il-vouchers tal-€100 li se jerġa' jagħti il-Gvern. Però mhux ħadd ma jibqa' lura billi intieħi token. Wara li l-Gvern ħabbar li l-budget tas-sena d-dieħla b'viżjoni msejsa l-10 snin li ġejjin batta miżuri ta' spalla n-negozji, il-ħaddiema u l-familji tagħhom, il-kap nazzjonalista kien negattiv. Gvern mingħajr idejat, Partit Laburista preżenti fil-Gvern li qed jispiċċaw l-idejat. Wara li pajjiżna kien poġġa f'excessive deficit procedure fi żmien Gvern nazzjonalista, Bernard Grech għalhekk. Il-budget li huwa dejn kbir, veru, għad iridu nifduh aħna u liedna u li tuliedna. Waqt dan il-programm, Bernard Grech ħassu wkoll sodisfatt u ferħan għax fid-diskors tiegħu bdew iħabbtulu fuq il-bankijiet. Biex inkun onest miegħek, il-bieraħ kont xi ftit jew wisq ixxukjat. Għaliex forsi ma nstemax fuq il-mezzi tax-xandir biżżejjed, però fit-tmiem id-diskors tiegħi taf li fil-Parlament isabtu fuq l-imwejjed biex juru l-approvazzjoni u jien stennejt li se jkun hemm biss membri parlamentari warajja li se jagħmlu għadi, però ħaġa tal-iskantament il-bieraħ anke in-naħa tal-Gvern sabtu fuq l-imwejjed.